daqqa ta' pinna. Sport Malta did maħzen fxatt il-barriera fil-belt fidejn il-klab Regatta Birżebbuġa. Għalhekk, sal-uniku klab barra l-port il-kbir għandu fiħdanu binja li fija jista' jħarreġ numru ta' għaddiefa b'mod professjonali. F'tefa ta' ġebla l-bogħod minn fejn isiru t-tlila ta' regatta. Il-ċermen ta' Sport Malta lenka l-importanza ta' dan il-ftehim oħrajn bħalu għal għaqdiet sportivi. Permezz li tagħtih il-faċilità tagħtih il-binja qed tagħtih awtonomija lill-klabb. Dik li aktar ħaġa importanti kun jista' jikber u jattira aktar u aktar tfal u żgħażagħ u persuni li ħobbu dak l-isport partikolari u jikbru għar-riżultati tagħhom. Dan il-maħżen huwa pass ieħor għall-klabb li ra l-bidu tiegħu fis-snin 70, iżda mhexxi snin wieqaf għaliex ma kellux post fejn iħarreġ lill-qaddiefa tiegħu. Madanakollu, il-president tal-klab Regatta Birżebbuġa sostna li hemm aktar pjanijiet għall-futur. Sanna pjan fuq il-klab ta' Birżebbuġa biex nħeġġu forsi li l-gvern jibnieħ, ħalli nkunu nistgħu nrawmu n-nursery tagħna, xi n-nursery tagħna qiegħda m'iġix containers. Allura n-nursery tagħna nħaġġuha biex ikollhom aktar tfal żgħar, ħarrawmu aktar tfal żgħar għall-qdif. Dan il-ftehim sar fil-preżenza tal-Ministru tal-Kwalità tal-Ħajja Giulia Farrugia Portelli, is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima, membri tal-klabb kif ukoll il-Kunsill Lokali ta' Birżebbuġa. Il-Ministru Farrugia Portelli tenniet li dan huwa parti minn proġett u investimenti kapitali fl-isport li ammonta għal 13 miljun euro. U segretarju parlamentari Grima qal li permezz ta' dan l-investiment, il-Gvern qed jagħti għodda essenzjali biex il-klabb jibqa' għaddej.